Jimqabel ma' n-naxxarin jiċċelebraw il-festa ta' Marija Bambina ġie inawgurat ix-xogħol ta' restawr fuq l-aktar inkwatru importanti fil-Knisja. Kien f'Novembru li għadda li t-titular tneħħa mill-Knisja biex jerġa' jkun fl-istat li jixraqlu. Ir-restawratur Luca Gatpaċmur spjega kif l-intervent beda fuq in-naħa ta' wara tal-inkwatru, xogħol l-artist Giuseppe D'Arena. Il-pittura kellha problemi li kienu tweħlula dal-biċċiet ta' tila u bdiet titkemmex biex ngħidu hekk fil-partijiet ċentrali tagħha. Dawn kienu saru għax kien intlaqat l-inkwatru matul iż-żminijiet b'inċidenti, allura l-intervent beda min-naħa ta' wara. Ir-restawratur qal li sar it-tindif fuq quddiem ukoll u tneħħa il-verniċ wara akkumulazzjoni ta' trapp u materjal ieħor illi tappan l-estetika ġenerali tal-inkwatru. Wara dal-proċess sar il-konsolidament tal-żeba, ġifieri li ż-żeba reġgħet tweħlet lura mat-tila, sar l-intervent fuq it-tiċrid fejn it-tiċrid reġa' ngħaqad biex ovvjament joħloq kontinwazzjoni fis-support tal-pittura u t-tila tħalliet fuq it-tila oriġinali tagħha, ġifieri ma reġgħetx tweħlet ma' tila oħra. Fil-proċess kollu, jinbidel it-tilar u sar l-alluminju illi għandu sistema ta' molol illi jespandu skont il-bżonn minħabba l-umdità. Sar ukoll irtokku l-verniġ biex jipproteġu kontra it-trapp u id-dawl. L-inkwatru juri x-xena tat-twelid tal-Madonna bil-ġenituri, l-anġli u l-qaddejja fl-isfond. Ir-restawratur żagħżugħ għalilna xi jfisser għalih illi ir-restawra titular. Huwa ċ-ċentru biex ngħidu hekk tal-Knisja, ġifieri dan huwa biex ngħidu hekk l-aktar inkwatru importanti għall-Knisja, għall-parroċċa. Ġifieri għalija hija xi ħaġa sabiħa ħafna li nkun qed nirrestawrawh u naf ukoll l-attenzjoni li għatuha bħala l-poplu tan-naxxar kemm huwa importanti għalihom dan l-inkwatru.